Il-Prim Ministru Robert Abela enfasizza l-importanza tal-fiduċja u kif din tixpruna ħidma pożittiva minn dan il-Gvern biex ikompli jwettaq il-miżuri tiegħu. Dr. Abela qal dan kif l-attività politika ġewwa l-imsida l-ħadd filgħodu reaġixxa għar-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali dwar pajjiżna li ħareġ ftit tal-jiem ilu. Dr. Abela stqar kif ir-rapport faħħar l-andament ekonomiku ta' pajjiżna filwaqt li aċċenna għar-reżiljenza ta' pajjiżna waqt il-pandemija u anki issa fi żmien ta' gwerra fl-Ukrajna. Dwar dan, il-Prim Ministru qabbel il-prestazzjoni tal-ekonomija ta' pajjiżna ma' dik ta' pajjiżi oħrajn. Ara x'kuntest qed nitkellmu fih li għandek il-Fond Monetarju Internazzjonali illi l-analiżi tiegħu dwar pajjiżna, kontrarjament għal dak li qed jgħidu dwar kull pajjiż ieħor hija li f'pajjiżna qed ngħinu ħafna lin-nies u lin-negozji tagħna. Ara x'kuntest. Hawnhekk il-mexxej Laburista qabbel dak li l-Fond Monetarju Internazzjonali qal fuq pajjiżna llum ma dak li qal fi żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti, fi żmien kriżi ferm iżgħar minn dak li għadda pajjiżna minnha fl-aħħar 3 snin. Ħanaqbad rapport tal-IMF tal-2009 u r-rapport illi kellna issa. X'jgħid ir-rapport tal-IMF tal-2009. Il-konklużjoni ta' dak ir-rapport kienet illi fiż-żona euro fl-2009 l-iktar pajjiż illi kellu rata ta' inflazzjoni għolja, jiġifieri ir-rata ta' għoli tal-ħajja li sparat il fuq. Tafu li pajjiż kien? Malta. Dan bil-kontrarju għal dak li pajjiżna qiegħed jesperjenza issa fejn Malta qed tesperjenza fost l-inqas rati ta' inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru elenka wkoll x'kienet ir-raġuni wara dak li qal ir-rapport tal-IMF fl-2009. Kienet Malta li kellha l-ogħla rata ta' inflazzjoni għaliex il-Gvern ta' dakinhar ma intervjenix biex jgħin lin-nies. Anzi, nikkorreġi ruħi, mhux ma intervjenix, bl-interventi li għamel kien kontributur ewlieni biex l-ogħli tal-ħajja tela l fuq. Dak kienet ir-realtà ta' dakinhar. Il-Prim Ministru nota wkoll kif fix-xahar ta' Diċembru pajjiżna kellu l-ogħla konsum fejn jidħol il-bejħ bl-imnut. Imbagħad meta kien qed jitkellem dwar il-mistoqsija li qajjem l-IMF dwar il-politika fit-tul li għandu l-Gvern għal qalba ambjentali, il-Prim Ministru serraħ ras in-nies li din mhux se tkun qed issir b'miżuri ta' awsterità. Il-Prim Ministru aċċenna wkoll l-importanza tal-istabilità u l-kontinwità fil-politika ekonomika ta' dan il-Gvern li rrimarka ir-rapport tal-IMF. Intant dwar il-proġetti ambjentali f'pajjiżna fosthom dak tal-imsida, il-Prim Ministru qal li l-immaniġġjar aħjar ta' traffiku, miżuri kontra l-arar u spazji miftuħa ġodda se jkunu fost il-prijoritajiet ewlenin tiegħu. Nissa wasalna fl-istadju biex noħorġu s-sejħa pubblika biex dan il-proġett eventwalment jiġi aġġudikat, tibda l-implementazzjoni tiegħu u ħaġa waħda ngħidilkom, ftit ta' snin oħra nerġgħu niġu f'din il-lokalità. Namlu laqgħa hawnhekk u meta noħorġu barra ma tarfuhx. Ma tarfuhx. Fl-aħħar nett il-mexxej Laburista tkellem dwar il-prinċipju politiku li jmexxi l-mod ta' kif dan il-Gvern jimplementa il-miżuri tiegħu. Il-fiduċja li għandna f'dan il-pajjiż, il-fiduċja li għandna fin-nies u l-fiduċja b'saħħitha illi għandna fil-futur ta' dan il-pajjiż. U għalhekk li nitkellmu dwar li l-fiduċja iġġib il-fiduċja dik kienet il-politika tagħna, għada l-politika tagħna u se tibqa' l-politika tagħna.